it-28 ta' Diċembru 1977, il-jum li fih Karen Gregg inqatlet b'kawża ta' splużjoni li seħħet minn pakkett bomba, pakkett li kien indirizzat lil professur Edwin Gregg, missier Karen. Dak iż-żmien f'pajjiżna kien iservi bħala konsulent mediku fl-eqel tal-kwistjoni industrijali bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba. Għaliex ħasbitu rigal, Karen Gregg fetħet il-pakkett li temmila ħajjitha. 37 sena wara dan il-każ f'San Ġwan saret ċerimonja li selmet il-memorja tal-vittma f'dan il-qtil politiku. Hemmhekk iltqajna ma' Tony Camilleri li serva bħala uffiċjal tas-sigurtà mal-professur Edwin Gregg, iddeskriva l-esperjenza tiegħu dakinhar. Ta' 11 ta' filgħodu kont għaddej mit-triq tiegħu tal-professur u smajt il-ħoss fil-kċina għax jiena spiċċajt xufier miegħu, security miegħu u kollox. U s-sinjura kienet tħalli lili u rajta b'żaqqa bil-littra u bidejha maqtuha u kollox. Il-memorji koroħ ta' dawk iż-żminijiet għadhom ittimbrati f'moħħ Tony. Jiena bqajt skantat sal-aħħar momenti. In-nies faret anke meta tlajna l-funeral ġewwa l-imdina, in-nies kulħadd isaqsini. Jiena noħlom u niskanta biha. Għadni imxewwat din il-każ, dik il-problema li għandi fil-ħajja tiegħi. Oħrajn li mexux din l-esperjenza daqstant mill-viċin iddeskrivew l-atmosfera fil-pajjiż dakinhar. Il-poplu kien maħsud u beżan. Ma stajniex aħna bħala poplu Malti nkunu beżana daqshekk b'dan l-att vandalu. Fuq kollox il-professur Edwin Gregg stqar li minn dak iż-żmien l-hawn il-familja tiegħu qatt ma setet gawdi l-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena bħal qabel. Isma' iż-żmien tal-miliet u l-ewwel tas-sena kulħadd jieħu gost bih. Imma aħna qatt ma nistgħu noħdu gost bħal ħadd ieħor li għadda minn dulluvju bħal dan.